Franco De Bono għażel li ma jżid xejn ma dak li qal fil-Parlament meta spjega għal xiex mhux ser jivvota mal-Gvern. Ma xtaqx nagħti kummenti, grazzi. L-ebda deputat min-naħa tal-Gvern ma wieġeb jekk wara l-votazzjoni dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja il-Gvern jistax jassigura stabilità. Stephen, akkwista l-istabilità l-Prim Ministru b'dan il-vot? Il-mozzjoni li ressaq il-Labor ġiet sfiduċjata. Issa Prim Ministru ma xejkoluk ta' problemi. Ma naqrax il-futur jien. Il-mozzjoni ta' Joseph Muscat li ma ddietx u xek. Għandu stabilità l-Gvern ġifieri. Il-mozzjoni ta' Joseph Għandu stabilità. Għandu stabilità l-Gvern, Kristjan. Il-mozzjoni ta' Joseph Muscat li ma ddietx, Sinjur. Ministru, l-Gvern dan il-vot għandu stabilità? Għandu stabilità Lorenz Gonzi? Għandu stabilità Lorenz Gonzi b'dan il-vot? Il-mozzjoni tal-oppożizzjoni. Nista l-istabilità li talab il-ħadd li għadda Prim Ministru. Il-mozzjoni tal-oppożizzjoni ma għaddietx. Edwin, akkwista stabilità l-Gvern ta' Lorenz Gonzi? Akkwista stabilità Edwin il-Gvern ta' Lorenz Gonzi? Taħseb li għandu xorta waħda l-appoġġ tal-maġġoranza? Gvern li jibqa' jaħdem għal-Maltin. Naħseb il-vot u li hu. Bil-vot tal-lum taħseb li xorta waħda Gvern qatt għandu l-appoġġ tal-membri parlamentari tiegħu? Jiena nara l-kap tal-oppożizzjoni b'kilba normi tal-poteri li tirbaħ dejjem, grazzi. Iż-żewġ ministri li kienu fil-qofol tal-kritika ta' Franco De Bono ma rispondewx dwar ser jiġri issa li m'għaddietx il-mozzjoni tal-oppożizzjoni permezz tal-casting vote tal-Speaker. Minflok iddeċidew li jikkummentaw fuq l-ammont ta' ritratti li bdew jieħdulhom il-fotografi. Mbagħad batu li xwieħed għalmen u batu li ritratta ilkom teħdulna ritratti. Kemm il-darba ġew jeħdulna ritratti? Fil-Kastjar darba. X'inhu? Album għamilni. Album Diffiċli ġib dik id-distanza. Il-backbenchers nazzjonalisti wkoll ma rrispondewx jekk il-Gvern issa jistax jiggarantixxi l-istabilità. Bil-vot kif kien illum taħseb li l-Gvern qatt għandu maġġoranza? Naħseb irid jiżel il-Prim Ministru naħseb. Bil-vot tal-lum taħseb li l-Gvern qatt għandu il-maġġoranza? Taħseb li qatt għandu l-appoġġ tal-maġġoranza l-Gvern? Fil-Parlament naħseb kollox jibqa' miexi kif kien miexi s'issa. U Robert Enrico li fuq il-programm Inkontri nhar it-tnejn qal li jekk Franco De Bono jastieni il-Gvern ma jkollux maġġoranza, wieġeb li jaħseb li l-Gvern għandu maġġoranza. Robert, bil-vot tal-lum taħseb li xorta waħda Gvern qatt għandu l-appoġġ tal-membri parlamentari tiegħu? Naħseb li għandu. Naħseb li għandu. Il-mozzjoni ma ddietx.